Jisimni Mary Rose, żewġa, għandna tifla ta' 29 sena u nagħmlu parti mill-komunità tar-Rajiet Tajjeb. Jiena naħdem mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, attivista f'dan is-settur u anki mal-Kummissjoni Djoċesana tal-Persuni b'Diżabilità. Il-Kummissjoni Djoċesana Persuni b'Diżabilità kienet inizjattiva tal-Isqof Mario Grech illi xtaq illi jagħmel xi ħaġa aktar ġewwa d-dijoċesi sabiex il-persuni b'diżabilità jiġu aktar inklużi fih dan il-Knisja. Naħseb l-iktar sodisfazzjoni għandi fih dan il-Knisja u il-fiduċja li ingħatat lili. Eżempju, il-fiduċja li minkejja għandi din id-diżabilità tiegħi xorta fdawli l-kor fidejja. Il-fiduċja li tani l-Isqof Mario meta talabni biex naqra fil-qudiesa illi meta huwa laħaq isqof. Dik hija fiduċja fija, nimmaġina li kien hemm ħafna aktar qarrejja tajbin illi setgħu jaqraw. U naħseb li jiena li l-Knisja din għad fadal li nħoss li għadha il-bot illi għad hemm min isiba diffiċli biex jafda persuni b'diżabilità xi ħidma fih dan il-Knisja, jafdalu responsabilità. Naħseb li jiena hemmhekk għadna ftit lura. Is-sem tiegħi fih dan il-Knisja ta' Rajiet Tajjeb beda fin-1978. Bdejt bħala membru tal-ewwel grupp tal-kitarri. Għajt mixja wara xi 4-5 snin ġejt fdata bil-kor tal-Knisja. U nista' ngħid illi pparteċipajt ħafna fih dan il-Knisja tagħna. Kont nieħu ħsieb il-Kumitat taż-żgħażagħ, ktibt musicals għal tfal ta' dottrina u plays għat-tfal ta' dottrina. Illum forsi preżentament l-iktar żewġ xogħlijiet li nagħmel huma fih dan il-Knisja huma il-kitarra, nagħlem il-gruppi tal-kitarri, il-kor, nieħu ħsieb il-kor u nagħlem it-tfal ta' kull sena il-milied nagħlem it-tfal jew it-tifel jew aħna jkollna tnejn għall-prittka tal-milied.